Fost il-mijiet ta' idjomi li spiss ikunu fuq fomna, nistgħu nsemmu wħud bħal feta' ħajnejh, wiċċ laskri u abjad silġ. L-idjomi kapaċi jagħtu l-kulur lil-lingwa u jgħinuna nenfasizzaw xi aspetti jew ieħor ta' kliemna. Imma x'nafu sewwa sew fuq l-idjomi Maltin? Idjoma hija frażi li tfisser tagħti idea fuq xi ħaġa u veru. Mhux bħal qawl, ħaġa sħiħa, sentenza sħiħa li turi fema, imma mod ta' kif tiddeskrivi li xi ħadd. Pereżempju, jgħidu pereżempju Alla nsieħ għal xi ħadd twil ħafna, baqa' jikber jiġifieri. Ħafna mill-idjomi għandhom espressjoni figurattiva u xi drabi jkollna bżonn inqedwhom f'kuntest biex narfu li huma idjomi. Pereżempju, jekk nieħu l-eżempju ta' daru mal-ħajt, jekk jiena ma nqedx din l-idjoma f'kuntest, tista' tagħmel sens it-tifsira litterali għax vera jista' jkun hemm persuna li qiegħda dara mal-ħajt. Għandna oħrajn li jekk ngħiduhom mill-ewwel tinduna li hija espressjoni bħal pereżempju rid l-art tiblani. F'din l-espressjoni m'hemmx għalfejn uża l-kuntest għax mill-ewwel malli ngħidha ħaninduna li dik hija idjoma. Għandna oħrajn li juru xebħ bħal pereżempju qisni ħuta barra mill-ilma li nużawha għal persuna li ma tkunx qiegħda komda f'post jew f'xi sitwazzjoni partikolari l-istess bħal mal-ħuta ma tħossix komda barra l-ilma. Xi eżempji ta' idjomi pereżempju qatt ma kilt il-kirxa miegħu, jiġifieri qatt ma konna ħbib tal-qalb. Eżempju ieħor, pereżempju ħadli minn rasi, persuna li tipprova tieħu xi tarif mingħajr ma tistaqsi b'mod dirett. Meta forsi nħossuna beżana jew ftit eċitati ngħidu l-idjoma qalbi tħabbat 6-6. Jew nkella jkun hemm persuna intelligenti jew xi ftit makakka ngħidu dan moħħu jagħtih jew rasu tagħtih. L-idjomi dejjem jiġbdu lin-nies sewwa, dejjem ġew malmin fil-fatt u jiġu malmin fl-iskola għaliex aħna nħossu li kif qed fil-bidu dan huwa l-wirt kulturali tal-poplu Malti. U allura għandna nżommuh u għandna ngħadduh lil uliedna. L-idjomi ma nistgħux ngħidu li qegħdin f'kategorija magħluqa, anzi bħal kull fera oħra mit-tradizzjoni orali jistgħu jinbidlu, tista' tinbidel it-tifsira tagħhom, jistgħu ma jibqgħux popolari u jistgħu jinħolqu oħrajn ġodda. Biżgħet pereżempju nħarsu lejn il-lingwaġġ taż-żgħażagħ, jekk inħarsu lejn il-lingwaġġ taż-żgħażagħ illum, ħolqu qatt ta' idjomi ġodda li jekk naraw il-lingwaġġ taż-żgħażagħ ta' 50 sena ilu ma kinux jużawhom, kellhom oħrajn u wħud minnhom għadhom popolari u oħrajn le. Pereżempju xi idjoma li qed tiġi f'moħħi li jużaw illum iż-żgħażagħ meta xi ħadd jisker jgħidu sar għoqda jew sar patata jew anke sar żibel. Wieħed mill-aktar ġabriet bikrin tal-idjomi Maltin ta' Salvatore Castaldi, imbagħad hemm oħrajn ukoll li ħadu interess f'dan il-qasam bħal Tarcisio Zarb, Carm Fenech u anke Alberta Ġus. Naħseb wieħed minn tal-ewwel li beda jiġborhom barra id-dizzjonarji l-kbar kien il-patri Carmenu Fenech li ipproduċa ktieb illi ntuża ħafna fl-iskejjel u ħafna nies daqsxejn tal-età għadhom malli tgħidulhom idjoma jgħidulek iva kont nistudja mill-ktieb ta' Patri Fenech. Dak sewwa ħafna, imma kien daqsxejn ta' ktejjeb. Imma mbagħad saru ġabriet oħrajn. U forsi l-ikbar ġabra nistgħu ngħidu qiegħda llum fid-dizzjonarju tal-Ġuse Aquilina. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.